Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-għażiż l-lum qegħdin nofdi l-Quddisa għar-Roħ Lori Grima. U fil-Vanġelu għandna l-Ġesu li ifakkarna fl-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna ħnina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tiftaħ il-bib tas-salta tas-sema lil dawk li jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu. Katta lil qaddejja tiegħek il-grazzja li tajthom biex kull min tnaddaf minn dnubietu kollha ma jiċċaħħad xejn mill-wegħdiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu qal lill-poplu li xjoħu l-kittieba: Ja nies ta' Rasibsa, intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftu l-Ispiritu Santu kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma persegwitawx missirijietkom u ma qalu dak li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stessi tradejtuh u qtiltuh. Intom irċevejtu l-liġi minn idej l-anġli u ma ħaristuwiex. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jożżu snienhom kontra Stifnu. Imma hu mimli bl-Ispiritu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla. U Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u l-bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. Huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuq il-kol f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn iż-żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġruh huma u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' r-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubteħ u baj bleħenhu li qal: Mulej, toddolhomx dan id-dnub. U kif qalek miet. Sawl kien fehma waħda magħhom fil-mewt li taw. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Mulej, fidejk innerħi ruħi. Kun blata tal-kenna għalija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni. Fidejk innerħi ruħi, inti ħlisni mulej Alla tas-sewwa.
imma jien fil-mulej nittama, nifraħ u nitenna fit-tieba tiegħek. Uri d-dawl ta' wiċċek lil-qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra it-qassis tal-bnedmin. Alleluja, alleluja. Jien hu l-ħobs tal-ħajja jgħid il-mulej, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies taqsew lil Ġesu x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk. Sejjer tagħmel. Missirijietna kienu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub. Tom jieklu il-ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu, tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missier jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma, Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu, jien hu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk fil-qari tal-lum niltaqgħu nistgħu ngħidu ma' żewġ episodji. L-ewwel wieħed, l-ewwel qari li qrajna, jeħodna u laqqana mal-ewwel martri tal-Knisja. Għandna l-Stifnu li għax kien ixandar lil Ġesu hawnhekk qed jiġi moqtul. Għandna lil dan Stifnu anke fil-punt tal-mewt tiegħu jibqa' jkun taxut għal Kristu. U bħalma Kristu ħafer lil min kien jippersegwitah, hekk ukoll għamel Stifnu. F'dan l-istess episodju fejn għandna il-kittieba u x-xjuħ li qegħdin joqtlu lil dan Stifnu minħabba li ma kellhomx ordni l-kontroll tilfuh minn taħt idejhom, kienet kwistjoni ta' poter, flimkien magħhom kien hemm ukoll Sawl. Li mbagħad sar Pawlu. U dan kien tal-fema magħhom ma pparteċipax, ma tefax il-ġebel, imma żamm il-mantar tagħhom, però kien tal-fema tagħhom. U f'dan il-personaġġ li jsemmi wkoll il-Vanġelu il-qari tal-lum, hemmhekk nistgħu nilmħu il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dak l-Ispirtu li lil Pawlu bidlu u minn persekutur tal-insara, minn qattil tal-insara, isir wieħed mill-akbar apostli ta' Ġesu. U din il-bidla saret permezz tal-laqgħa personali ma' Ġesu li derlu aktar il-qudiem. U din laqgħa ma' Ġesu aħna nistgħu ngħixu anke llum. Hekk fil-Vanġelu għandna indikazzjoni li Ġesu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Din laqgħa tagħna ma' Ġesu tista' verament tibdlilna il-ħajja tagħna. M'hemm bżonn nimorru l-bogħod, m'hemm bżonn nagħmlu affarijiet kbar. Ġesu bil-qawwa tiegħu kapaċi jibdilna. Hekk pereżempju għamel ma' Zakkew. Mar id-dar tiegħu Ġesu u hemmhekk bidlu. Għalhekk jew nitolbu l-mulejjenna llum, ejjew nitolbuh biex ikollna din laqgħa personali miegħu. Hekk din laqgħa li tibdilna. Din laqgħa wkoll fl-Ewkaristija. Bħalissa ma nistgħux ħafna ma jistgħux jirċevuh sagramentalment il-Ġesu, però anke permezz ta' tqarbina tax-xewqa. Ejjew nitolbu l-mulej li jiġi fina u li dak li Ġesu li għandna diġà fina, ejjew nitolbuh il-grazzja li bil-qawwa tal-Ispirtu niskopruh u nħalluh jgħix fil-ħajja tagħna.
fiskiet nitolbu fuq dan. U t-leżis jew issa resqu talbna l-missierna tas-sema jew nitolbu għalina l-koll biex inkunu xhieda hekk ta' Kristu biex aħna wkoll ninaqdu ma' Ġesu jew nofrulek ukoll missier ħanil dawk kollha li qed ibatu b'mod speċjali l-morda, dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, dawk li qegħdin jieħdu deċiżjonijiet f'dil kwistjoni tal-coronavirus fil-pandemija. Nasqulek missier ħanin ukoll il dawk kollha fil-pajjiżi kollha li bħalissa huma agonija mod speċjali permezz ta' din il-marda. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej miedejk sagrifiċċju għat fejru l-glorja ta' ismu. Għati ġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana. Wagħtiha li tgawdi lena ta' dejjem. Int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-Lejl tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-Lejl imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxieb li tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr, għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Flori Grima, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missil li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti f'isma wied, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwied. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħlejja, jissid wissu l-tqan, bebi fuq il-mer.
nannu alenia, gloria uforia. Cristo amil meu, Cristo i salet han hai, halleluja. Malangelo iases, il abar vifto, liuri linnisa il post vedo, nannu alenia, gloria uforia. Cristo amil meu, Cristo i salet han hai, Jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu fil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu koll li jasal fil-qawmien mill-imwiet, f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsib. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew nduru lejn Omna Marija, u jew nitolbu għat-talba li għalmitna hija stess minn dan is-santwarju. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlabalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Maria iframu tenna, alleluja, għaxtaq li inti sbaqlek tkun ommu, alleluja, il-mewt reba kif kien ħabbar, alleluja, għalina l-Alla jitlob, alleluja. Spiritu għaddis liħla